Immedjatament wara il-konsagrazzjoni, wara li s-saċerdot jgħid il-kliem fuq il-ħobs u fl-inbit, il-kliem li Ġesu qal fl-aħħar ċena, u anke nużaw il-kelma jeleva, jolli biex jurina il-ħobs u l-inbit ħalli aħna nkun nistgħu nħarsu lejhom, mhux biex nagħtzu rasna f'sidirna, imma biex inħarsu lejhom. U waqt ta' qima qasir, aħna ngħidu lill-Alla ngħidulu nħabbru l-mewt tiegħek mulej. Hekk li Ġesu rridu nuruh li aħna nirrikonoxxu il-ġid kbir li aħna rċevejna permezz tal-mewt u tal-qawmien tiegħu, ġid li aħna nibqgħu ngawduh sakemm hu jerġa' jiġi fil-glorja. It-tieni parti tat-talba Ewkaristika tibda wkoll bin-notarat il-ħajr, ma ninsewx qegħdin nitkellmu fuq it-tieni talba Ewkaristika, però t-talbiet Ewkaristiċi kollha huma mibnija bejn wieħed u ieħor fuq l-istess sistema. Lill-Alla ngħidulu nofrulek mhux iżjed il-ħobs u l-inbit, issa ma domx il-ħobs u l-inbit, imma nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija qiegħda hawn fuq l-artal. U aħna miġburin madwara. Imma fil-waqt li nofrulu l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, xi ħaġa li ħanamlu wkoll b'mod iktar spjegat fl-aħħar tat-talba Ewkaristika, lill-Alla aħna ngħidulu, u dan hu wieħed mis-sigriti tal-liturġija, nroddulek ħajr tal-li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, biex inservuk, biex inkunu ta' servizz għalik. Il-liturġija kollha kemm hi sbuħija tagħha mhix għaliex aħna nagħmlu xi ħaġa speċjali jew differenti, imma xi hija attitudni imsarfa f'fatti fi stil ta' ħajja ta' qadi lill-Alla. Alla jagħtina l-grazzja li naqduh, u forsi jkun żball kbir tagħna li aħna naħsbu li qed nagħmlu xi pjaċir lill-Alla jew inkella qegħdin ngħixu xi ġrajja soċjali bejnietna biss li fih aħna niltaqgħu, nitolbu, nfaħħru lill-Alla, inkantaw u nieħdu gost mingħajr ma nqisu li b'dak kollu li qegħdin nagħmlu f'isem il-Knisja u mal-Knisja aħna qegħdin naqdu lill-Alla. L-universalità tal-Knisja toħroġ anke fit-tieni talba Ewkaristika meta aħna lill-Alla nibdew nitolbuh bil-mod il-mod hemm ċertu talb ta' interċessjoni għall-Knisja, għall-Papa, għall-Isqof, għal dawk kollha li huma ministri tiegħu saċerdoti u djakni. Imma nitolbu wkoll anke għall-mejtin tagħna. Wieħed irid jiftakar li meta aħna qegħdin nitolbu t-talba Ewkaristika, hemm enfasi kbira biex dak li aħna qegħdin ngħixu bħalissa din il-preżenza reali ta' Ġesu ma tħallinix individwi, ma tħallinix separati minn xulxin, imma taqadna l-kol flimkien u għalhekk anke terġa' titlob lill-Ispirtu ta' Alla biex id-darba ma jinżilx fuq il-ħobs u fl-inbit. Dawk huma diġà il-ġisem u d-dem ta' Kristu ma tinżel fuqna l-kol u taqadna f'ġisem wieħed. Lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Il-liturġija mhix it-talba individwali, dan joħroġ ħafna mit-testi tal-liturġija. Mhix it-talba tiegħi personali waqqa xi ħaġa li qed nagħmel f'ismi. Imma talba tagħna flimkien lill-Alla biex permezz tal-Ispirtu tiegħu, mhux bil-ħila tagħna x'hemmhekk probabbilment infallu, ma bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu minkejja d-differenzi li hemm bejnietna, minkejja l-istejjer differenti li aħna ngħixu fil-ħajja tagħna, aħna ma nibqgħux individwi, imma nsiru parti mill-ġisem ta' Kristu. Mulej inti tibgħat l-Ispirtu tiegħek fuqna biex aħna insiru għaqda waħda fik. It-talba Ewkaristika tagħlaq b'dik li ngħidula id-dossoloġija. Bi Kristu kull talba Ewkaristika tagħlaq hekk. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-saċerdot jiftaħ idejh fuq id waħda jkollu l-patena u flit l-oħra jkollu l-kalċi. Hija ġest ta' offerta lill-Alla. Offerta li aħna qegħdin nagħmlu lill-Alla Trinità. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Bħalma hija l-ħajja tagħna aħna ngħixu bi Kristu, ngħixu ma' Kristu u ngħixu fi Kristu. Flimkien ngħixu bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, il-ħobs u l-inbit li jista' nbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu, flimkien mal-ħajja tagħna kollha kemm jingħataw lill-Alla l-missier. Flimkien mal-Ispirtu Santu. Flimkien mal-Ispirtu Santu lilu kull ġieħ u glorja. L-istess idea ta' tifħir, l-istess idea ta' ġieħ li aħna nagħtu lill-Alla b'dak li qed nagħmlu. U qed nenfasizza din il-ħaġa
dak li niċċelebraw fil-liturġija aħna maħniex nagħtu ġieħ lilna nfusna. Alla qiegħed jagħtina ġieħ għax jagħtina l-grazzja li naqduh u jagħmilna nixbħu lilu. Bħalma Ġesu sar bniedem bħalna kif għedna waqt l-offertorju, ħa fih in-natura tagħna l-bnedmin, bl-Ewkaristija li jkun fuq l-altar u nirċievu iktar il-qudiem, aħna jkollna sem min natura divina tiegħu ta' Alla.